Is-Sinjura Michelle Muscat inħatret Ambaxxatriċi Internazzjonali ta' Global Citizen għas-saħħa tat-tfal u l-prevenzjoni tal-Mart. Waqt ċerimonja li saret fi New York, Mart il-Prim Ministru ingħatat dan l-inkarigu tant importanti. Is-Sinjura Muscat prinċipalment inħatret Ambaxxatriċi għas-saħħa tat-tfal u l-prevenzjoni tal-Mart wara li fix-xogħol tagħha fil-Fondazzjoni Marigold taħdem qatt f'dawn l-oqsma. F'kummenti li tat, iċ-chairperson tal-Fondazzjoni Marigold sostniet li tilqa' din ir-responsabbiltà. Dan huwa onur kbir għalija li mhux biss personalment imma anke l-Marigold Foundation li l-ħidma li aħna tnamlu b'mod ġenerali għal kawżiet differenti li għalkemm huma fid-diversità jolqtu forsi mhux il-kulħadd imma lil dak il-pockets ta' nies li tant ikollhom bżonn tagħmel id-differenza. U allura llum nisab kuntenta ħafna li ġejna onorati u ġejt onorata b'dan il-titlu imma wkoll b'responsabilità kbira fejn issa bħala Ambaxxatriċi ta' Global Citizen se nkunu qegħdin naraw li nwasslu l-messaġġi mhux biss f'Malta imma anke madwar id-dinja. Waqt l-attività fl-Istati Uniti intqal li mal-4.5 miljun ruħ fis-sena jitilfu ħajjithom minħabba iġene u kundizzjonijiet sanitarji tajbin. Fost dawn hemm ħafna tfal u l-miri ewlenija tal-ġnus Magħquda hija li sal-2030 dawn l-imwiet joqżu drastikament.